Matul is-sena l-oħra, l-Awtorità tal-Istandards għall-Ħarsien Soċjali għamlet aktar minn 3,000 spezzjoni fid-djar residenzjali ta' Malta u Għawdex kollha għall-ħarsien biex ikun assigurat għoti ta' servizz adekwat lill-anzjani fost oħrajn. Minn dawn l-ispezzjonijiet, l-Awtorità ħarġet 40 kondizzjoni għal liċenzjar ġdida għall-operaturi tal-ħarsien soċjali filwaqt li ġew imġedda aktar minn 200 liċenzja oħra. Din l-Awtorità tirregola s-servizzi kollha tal-ħarsien soċjali għall-anzjani u l-persuni b'diżabilità fost oħrajn bil-għan li tiżgura li l-organizzazzjonijiet jimxu skont l-standards li ġew implementati u dawk li tiġu implementati sabiex is-servizzi jingħataw fl-anzjani fiċ-ċentru ta' matul il-jum u fid-djar tal-anzjani jkunu tal-ogħla livell. L-uffiċjal tal-infurzar tal-Awtorità Liliana Zoppardi spjegat li tul is-sena l-oħra saru diversi ispezzjonijiet biex jiġi assigurat li kull dar tal-anzjani jkollha l-miżuri neċessarji fil-kontroll tal-COVID-19. Hija komplet tgħidilna kif meta jsibu s-servizzi li mhux qed jaħdem sew, l-assessuri jagħmlu rapport u jaraw li s-sitwazzjoni titjieb. Fejn sibna anke nuqqasijiet, dawn ridu jiġu rimedjati u għamilna anke investigazzjoni. U ħarġu anke multi bħal pereżempju nuqqas ta' ksur ta' bubbles. Jew inkella protokolli ta' infection control. L-uffiċjal tal-infurzar spjegat ma' dan l-istazzjon kif ix-xogħol tal-monitoraġġ li kien jsir qabel il-pandemija ma waqafx e kif ix-xorta baqgħu jaraw li s-servizzi li jagħtaw fid-djar tal-anzjani fost oħrajn ikun tal-ogħla livell. Anteja Dalli, assessur tal-Awtorità, saħqet li tul il-pandemija din l-Awtorità servit ta' għajnuna lill awtoritajiet tas-saħħa bl-eżerċizzju nazzjonali tal-intraċċar tal-kuntatti wara li jiżviluppa każ pożittiv għall-virus. L-Awtorità anke tat sehem fit-testijiet li saru għall-virus fid-djar tal-anzjani, dan sabiex id-djar tal-anzjani jkollhom stampa ċara tas-sitwazzjoni rispettiva tagħhom. Hija spjegat ukoll li tul din is-sena l-Awtorità kienet strumentali wkoll f'dak li għandu x'jaqsam ma' tilqim kif minn mindu beda jingħata l-vaċċin kontra l-COVID-19 ingħataw aktar minn 3,900 doża lill-anzjani fid-djar tal-anzjani. Għenna wkoll fil-contact tracing u fl-swabbing tajna 75,000 swab fid-djar tal-anzjani. F'Jannar għenna fil-vaċċin fid-djar tal-anzjani bdejna mainly tajna 3,900 vaċċin lill-anzjani.